Għaqda b'lealtà, żewġ kelmiet li għandhom jimxu id fit. Għaqda li tinbena fuq id-dialogu. B'hekk biss il-Partit Nazzjonalista jista' jkun gvern alternattiv u oppożizzjoni b'saħħitha. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt intervista li saritlu s-sibt fuq Net FM. Il-Partit Nazzjonalista immexxi minn Adrian Delija b'nies ġodda miegħu b'idejat seri bi strateġija ekonomika preċiża u maħsuba bi proposti sostanzjali li jbidlulkom il-ħajja tagħkom personali mhux tal-pajjiż biss għall-aħjar u biex dak il-partit illi tażlu tivvota. Adrian Delija insista li jaqda b'lealtà tfisser li kulħadd għandu jaħdem b'lealtà sħiħa lejn il-kap tal-partit. Min mhux lest li jagħmel dan ma jkunx opportun li jibqa' parti mill-grupp parlamentari qal Adrian Delija. Dwar ir-rapport ta' due diligence, il-kap tal-Partit Nazzjonalista sostna li huwa kien minn tal-ewwel irrid li dan ir-rapport jiġi pubblikat fl-intir tiegħu. Rrid li fit-tibdil tal-istatut jiddaħħal proċess aktar rigorus fejn kien hu stess li ppreżenta mozzjoni fl-amministrattiv biex dan ir-rapport jiġi pubblikat sħiħ. Dwar pandemija tal-coronavirus, il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li kien jagħmel kollox differenti minn Robert Abela, għax Abela ma għamel xejn. Abela tax-xifhem li jerbaħna l-virus u l-mewġ qiegħed fil-baħar. Huwa qal li f'din is-sitwazzjoni kien ikun aktar għaqli kieku d-deċiżjonijiet ħaduhom kollha l-esperti tas-saħħa. Adrian Delija tkellem ukoll dwar l-iskejjel fejn saħaq li hemm nuqqas kbir ta' informazzjoni dwar se jiġri. Hemm ukoll it-tħassib tal-ġenituri li m'għandhom ebda serħan il-moħħ dwar is-sigurtà ta' wliedhom. Il-gvern ta' Robert Abela mu qed jagħti ebda garanzija u m'għandu ebda alternattiva. Dwar l-immigrazzjoni, il-kap tal-Oppożizzjoni qal li l-obbligi kollha ta' pajjiżna jridu jiġu dejjem osservati, però qed jara l-instabilità u l-ineffiċjenza tal-gvern. Huwa importanti li dawk li jiġu salvati li m'għandhomx dritt għall-ażil jintbagħtu lura. Hekk kif ftit tal-ġimgħat oħra mistennija jitħabbar il-budget għas-sena d-dieħla, Adrian Delija qal li l-Oppożizzjoni qed tiffinalizza il-pre-budget document tagħha. Huwa qal li l-akbar qagħdu tan-negozju hija l-inċertezza u l-instabilità tal-gvern li mhux joħloq ix-xogħol li pajjiżna għandu bżonn. Nassikura illi l-kontratti kollha li qed jisirquna jifqu, il-flus illi telfuna nġibuhom lura, nagħtu stampa ċara, ninċentivaw il-negozji, niggarantixxu illi kulħadd ikollu saqaf fuq rasu. Iddikjara l-Ministru issa li tal-Akkomodazzjoni Soċjali li għaweluf qed jistennew li jkollhom saqaf fuq rashom. U nibdew nagħtu ċertezza lin-nies li ħajxu ħajja aħjar. Adrian Delija temm billi sqar li rridu nkunu kburin li ngħixu f'pajjiż fejn iż-żgħażagħ tagħna ikollhom futur.